Sena ilu litru petrol kien jiswa €1.19. Mit-2 litru petrol sar jiswa €1.41. Żieda ta' 18% jew 22 ċenteżmu tal-euro. Min-naħa l-oħra sena ilu litru diesel kien jiswa €8. Mit-2 litru diesel sar jiswa €1.30. Żieda ta' 20% jew 22 ċenteżmu tal-euro. Kalkolu ieħor juri li llum b'50 tagħti 7 litri petrol inqas minn sena ilu u 8 litri diesel inqas. Tabella pubblikata mill-Eni Malta turi li minkejja li l-Gvern dejjem jiġġustifika żiediet fil-prezzijiet tal-fuel bi żiediet li jgħid li jseħħu fil-prezzijiet internazzjonali, f'numru ta' pajjiżi Ewropej il-prezzijiet tal-fuel huma irħas minn dawk ta' Malta. Fil-każ tal-petrol huma 12 il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fejn dan jinxtara bi prezz irħas minn dak mixtri f'pajjiżna. Fil-każ ta' diesel huma 10 l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea fejn il-prezz ta' kull litru huwa irħas minn dak ta' Malta. Jispikkaw il-prezzijiet f'Ċipru fi Slovenja, żewġ pajjiżi membri ta' żona euro illi għandhom livell ta' għajxin qrib ħafna ta' dak ta' pajjiżna. Mit-tabella tal-Eni Malta stess joħroġ illi f'dawn iż-żewġ pajjiżi bħala medja il-petrol huwa 14 ċenteżmu irħas minn Malta, waqt li l-prezz ta' litru diesel bħala medja huwa 4 ċenteżmi irħas minn dak ta' pajjiżna. Fl-2010 42% tal-imwiet fost il-persuni ta' aktar minn 65 sena kienu kkawżati minħabba problemi ta' nuqqas ta' ċirkolazzjoni. F'dan il-perjodu kien hemm 59 persuna li għandhom 60 sena u aktar illi kienu qed jattendu kors full-time jew part-time fl-Università ta' Malta. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-2009 19% ta' dawk li għandhom aktar minn 60 sena jinsabu f'riskju ta' faqar li jfisser 5% aktar minn dawk li għandhom anqas minn 60 sena u jinsabu f'riskju ta' faqar. 65% ta' dawk li għandhom aktar minn 65 sena u jinsabu f'riskju ta' faqar ma jifilħux iħallsu vaganza ta' ġimgħa għal darba waħda f'sena. 11% ma jifilħux jixtru laħam ħut jew tiġiġ għall-ikla tagħhom kull jumej. 31% ta' dawk li għandhom aktar minn 65 sena u jinsabu f'riskju ta' faqar ma jifilħux iħallsu spiża mhux mistennija ta' aktar minn €450. Skont l-NSO 35% tal-anzjani qalu li għandhom problemi ta' ħsejjes fit-triq. 44% ma jifilħux għat-tniġġis u l-problemi ambjentali waqt li 11% għandhom problemi ta' kriminalità, vjolenza u vandaliżmu fiż-żona ta' fejn jgħixu. Studenti li applikaw għal kors tal-PGCE għadhom ma jafux jekk humiex se jitħallew jagħmlu l-kors minkejja li s-sena akademika fl-università bdiet. Għalkemm il-Ministru Dolores Cristina tat l-impressjoni li l-problemi fil-kors tal-għalliema huma solvuti, studenti li tkellmu ma' One News u li applikaw għal kors tal-PGCE ikkonfermaw li għadhom ma jafux se jiġri minnhom minkejja li s-sena akademika fl-università bdiet. Il-kors tal-PGCE isir minn studenti li jkunu gradwaw f'suġġett partikolari u li jkunu jridu jsiru għalliema f'dan l-istess suġġett. Fl-aħħar xhur il-MEPA ħadet deċiżjoni biex tbiddel policies jew tinterprethom b'mod differenti minn kif kienu jiġu interpretati sa ftit ta' xhur ilu. Il-kellim laburista l-Ippjanar u Żvilupp Urban, Rodri Galdes qal li t-tibdil qed isir mingħajr komunikazzjoni mill-MEPA mal-stakeholders prinċipali fosthom il-periti, l-applikanti u l-pubbliku. Din il-problema qed tinqala anke wara li jkunu ddiskutew il-proposti tagħhom mad-direttorat tal-Ippjanar. Saħansitra applikazzjonijiet li jkunu nbidlu u eżaminati mid-direttorat qed jerġgħu jkunu mibdula waqt id-deċiżjoni finali minħabba nuqqas taqbil bejn il-bordijiet u d-direttorat tal-Ippjanar innifsu. Il-Genuine Workers Union iffirmat ftehim ta' sħubija mal-għaqda Imprendituri Maltin. Il-mira li fil-futur qarib il-Union twaqqaf taqsima ġdida fiħdana li tirrappreżenta lil ħaddiema self-employed. L-erba' li ġej il-Genuine Workers Union mistennija tapprova żewġ mozzjonijiet dwar il-professjonisti u l-ħaddiema self-employed bilan li dawn ikunu jistgħu jissieħbu membri fiħdan il-Union. Dan il-pass beda il-bieraħ bl-iffirmar ta' ftehim bejn il-Union u l-għaqda Imprendituri Maltin b'tali mod li l-membri ta' din l-għaqda issa jistgħu jiġu affiljati fil-Genuine Workers Union. Il-President tal-għaqda Imprendituri Maltin, Joe Zrinzo, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li issa l-400 membru tal-għaqda se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn servizzi li toffri l-Genuine Workers Union.